B'investiment ta' 11 miljun euro, il-komunità Naxxarija se jkollha l-ground tal-futbol tagħha biswit l-iskola Giovanni Kurmi Higher Secondary. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana u s-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ u Sport Clifton Grima. Il-Ministru Justin Caruana qalet kif dan il-proġett se jingħaqad 20 proġett f'20 skola li tħabbar il-ġimgħa l-oħra mill-Gvern. Barra minn hekk dan il-ground se jintuża wkoll mill-klabb ta' Naxxar Lions. Dan huwa t-tieni proġett li qegħdin inħabbru investiment ta' 11 miljun euro li ħajkunu qegħdin igawdu minnhom l-istudenti tal-higher secondary però wkoll tal-iskola medja tal-Kulleġġ Marija Reġina u wkoll il-Language School. Ovvjament imbagħad ħajkunu jistgħu jgawdu minnu wkoll il-komunità fosthom in-Naxxar Lions, però wkoll anke l-komunità in ġenerali. Dan il-ground se jkun mammar bl-aqwa faċilitajiet hekk kif se jkollha gym u showers. Sabiħ ta' dan il-proġett huwa li filgħodu ħajkun qed iservi lill-popolazzjoni studenteska tal-kumpless ħanajdulu hekk ta' skejjer li jinsabu ġewwa n-Naxxar u filgħaxija il-Naxxarina l-ewwel darba ħajkollhom faċilità ta' pitch 11 li huwa full size u allura ħajkollhom il-faċilitajiet biex it-tfal tan-Naxxar ikunu jistgħu jitħarġu ġew faċilitajiet ġewwa in-Naxxar stess. F'dan il-proġett li se jibda is-sena d-dieħla se jkun qed jinbena wkoll parkeġġ taħt l-art li se jesa' madwar 500 parkeġġ.